Is-Segretarjat Parlamentari għaż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni nied uffiċjalment proċess ta' konsultazzjoni fost iż-żgħażagħ dwar il-Viżjoni Malta 2050, il-Pjan Nazzjonali fit-tul li għandu lan li jfassal futur aktar sostenibbli u inklusiv għal pajjiżna. B'din l-inizjattiva żgħażagħ qed jingħataw kull opportunità li jkunu fiċ-ċentru u parti attiva mill-proċess kollu ta' tibdil. Is-Segretarju Parlamentari responsabbli miż-żgħażagħ Kita Tsoparditanti qal li l-futur tal-pajjiż se jinbena fuq il-ħsibijiet, l-aspirazzjonijiet u l-enerġija taż-żgħażagħ. Tanna li ż-żgħażagħ mhux se jkunu qed jiġu konsultati bħala xi formalità biss, iżda jridu jkunu protagonisti tal-viżjoni tal-Gvern. Nkunu qegħdin nagħmlu attività apposta sabiex iż-żgħażagħ ikollhom l-opportunità li jgħidu tagħhom fejn tidħol il-Viżjoni Malta 2050. Naturalment se jkunu qegħdin jiġu diskussi l-erba' pilastri nitkellmu dwar l-ekonomija, nitkellmu dwar l-edukazzjoni, kif ukoll l-użu intelligenti tal-art u l-baħar, kif ukoll is-servizzi pubbliċi. Għalhekk qegħdin nagħtu din l-opportunità liż-żgħażagħ sabiex huma jgħidulna x'ixtiequ fejn se jgħixu fil-25 sena li ġejjin. Bħala parti mill-proċess ta' konsultazzjoni nhar is-Sibt li ġej se ssir ġurnata dedikata liż-żgħażagħ fl-Aġenzija Żgħażagħ li tinkludi wkoll attivitajiet soċjali u kreattivi, inkluż sessjonijiet interattivi ta' World Cafe, preżentazzjonijiet ta' rakkomandazzjonijiet, treasure hunt u l-qofol tal-ġurnata tintemm kunċert minn artisti żgħażagħ Maltin bħala ċelebrazzjoni tal-aspirazzjonijiet u t-talenti tagħhom. Il-proposti miġbura se jiġu analizzati u integrati fil-Viżjoni Malta 2050 li se tkun akkumpanjata minn sistema trasparenti ta' indikaturi biex tiġi monitorjata l-implementazzjoni tagħha fis-snin li ġejjin. Il-Kap Eżekuttiv tal-Aġenzija Żgħażagħ li qed tmexxi l-attività ħeġġet liż-żgħażagħ kollha biex jieħdu sehem b'mod attiv dan il-proċess favur futur aħjar għal Malta Għawdex. Żgur li ħanamlu minn kollox biex il-vuċi taż-żgħażagħ inwassluha u nfasslu viżjoni li vera iż-żgħażagħ huma fil-qofol tagħha.